Tlesta l-proċess ta' konsultazzjoni u riċerka li kien tnieda mill-Uffiċċju tal-Kummissjoni għall-Organizzazzjonijiet Volontarji permezz tal-Konvenzjoni VO+. L-għan ta' dan il-proċess kien li jirriforma s-settur u jiżgura li l-ħajtiġijiet preżenti u futuri tal-volontarjat f'Malta li għandu jwassal għal qafas tibdiliet fis-settur tal-volontarjat. Il-Konvenzjoni VO+ kienet ispirata mill-prinċipju li s-settur tal-volontarjat għandu jkomplu jkun rikonoxxut bħala pilastru importanti fis-soċjetà u jellemina n-narrattiva tad-dilettantiżmu. Sejba ewlenija fir-riċerka li saret kienet li hemm bżonn li l-organizzazzjonijiet volontarji jiġu differenzjati aktar skont id-daqs, turnover u l-iskop tagħhom. Permezz dan l-eżerċizzju qed jiġu proposti bidliet anke fil-mod kif l-organizzazzjonijiet jissottomettu r-rekwiżiti ta' rapportaġġ tagħhom u jiffaċilitaw ukoll rekwiżiti interregolatorji fejn meħtieġ. Ġew identifikati wkoll qatt ta' bidliet bilan li l-isforzi marogaturi oħra jiġu simplifikati. Sa dan it-tant, fid-dawl tal-fatt li 51% tal-aqdiet jaħdmu mat-tfal, tħabbar li se twaqqaf task force bilan li jiġu stabbiliti linji gwida fuq livell ġenerali biex ukoll hemm salvagwardji f'posthom għal dawn l-aqdiet li jaħdmu mal-minorenni. Il-Ministru l-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Ġulja Farrugia Portelli qalet li l-qasam tal-volontarjat huwa pilastru fis-soċjetà tagħna. B'hekk sostniet li dan mhux biss għandu jiġi rikonoxxut imma għandu wkoll jiġi msaħħaħ. Ħadna stampa ċara tas-settur tal-għaqdiet volontarji f'pajjiżna u grazzi għal din l-istampa li hija reali u aġġornata, il-politiku issa jista' jieħu dawk id-deċiżjonijiet emendi legali li huma neċessarji biex aħna nkomplu ngħinu lil dan is-settur